شدا والقادها يا جيراني تلن الكانتلينا لأدم بوزية بالمالتي التياترو مانويل لأدم تياترو في أوروبا مجيوبة في المكين في سبتاكلو أونيكو ملتمديالي في البرودوزيوني دا روبن بانش الكانتلينا كاربا دا همس متزنا كاربا تزمينا في التياترو مانويل في الستة ديجمبرو في تمينية فلاشية ين انت اهنا مالتين U f'ftit sekondi zirna nafu xini di l-imbirka ta' kantilena li jina bħala kelma n-nafa l-żmien twil. Kif inti, Ruben? Tajjeb, grazzi. Tajjeb, mela, fl-imkien miegħek kan nippruvaw f'dal-ħames minuti li għandna hawnhekk tfehmna ftit xini di l-kantilena u x'beħsibek tagħmel biha sew għax tibżanna naqra li hekk. Jew x'għamilt biha? Eġa ġa għamilna. Hemm aħna. Ġa fixni ġifieri. Le, mela, fix ta' mod sabiħ ma' wkoll. Ovvjament. Il-kantilena hija l-eqdem poezija bil-Malti kif semmejt inti fil-bidu hija datata għal 1475 bej wieħed u ieħor. Ma nafux eżatt meta kitbet għaliex il-kopja li għandna. 1475 jiġi żmien il-kavalliri, le. Iva, eħ. Ma nafux eżatt id-data għaliex il-kopja li għandna ma kitibix l-awtur, ma kitibix Pietru Casciaro, kitibba qarib tiegħu Brandano Casciaro u kitibba xi 50 sena wara. U fil-fatt, qabel ma hemm il-kitba tal-kantilena, hemm miktub bil-Latin fej Brandano jgħid din hija kitba hija poezija bi xogħol ta' arti li jiena ktibtha bl-amment. Ġifieri jista' jkun il-Brandano bidilha xi ftit għax dan ma kienx kupja minn tip ieħor. Mista tibqa' tiftakar wara 50 sena bleżatt. Bleżatt irtuqja naqra l-emola. Bażikament fil-poezija l-kantilena Pietru Casciaro qed jitkellem fuq binja li kellu li minna li jħkien mibnija fis-sot, però kien mibnija fit-tafal u għalu kollox. Qed jitkellem b'mod allegoriku. U jiena malli rajt din sirt naf biha, rrealizzajt illi dan li qed jgħid fuq Casciaro għadha tozz għallum. Għax ngħaddu f'ħafna fażijiet minn ħajjitna fejn minna li kien fis-sot u mbagħad f'daqqa waħda ssib illi għandek kollox tafal morħi kif jgħid fil-poezija stess. U f'sitwazzjonijiet partikolari jiena qbad fenomenu partikolari li affettwa ħafna lil Malta li però huwa internazzjonali biex tirranġa l-affarijiet terġa' biex terġa' tibni l-binja li kellek u ser ikolli nerġa' nibnija jgħid Casciaro trid tibda lil mikien, trid tibda lil post. Mikien? Mikien hija post bil-Malti antik, mikien post. Biex tibdel il-ventura, il-ventura huwa l-futur tiegħek. Il-poezija semmi wkoll li biex tibdel il-futur tiegħek. Trid tibdel il-post tiegħek. U jista' jkun li biex tibdel il-post tiegħek ikollok taqsam baħar ta' għali, baħar ta' nkwit. Sewwa. U jiena ġiet din l-idea l-intra dil-produzzjoni illi tinkorpora tista' tgħid fiha kważi l-forum kollha tal-arti. Ġew kummissjonati tliet poeziji minn Simon Ingwanes u Charles Flores, għaliex li ġara huwa wara li ġietni l-idea, intqajt mal-membri tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjoni Nazzjonali li mill-ewwel orew entużjażmu kbir għaliha, speċjalment is-Sullino Farrugia u Sul Albert Marshall li minn hawn nirringrazzja tal-fiduċja li urew, u bdew jgħinuni biex dina issir il-ħolma li kellha issir realtà. U din se issir realtà fis-6 ta' Diċembru, it-8 ta' flaxija it-Teatru Manuel. Hemmx il-mepa. Le, il-mepa. No, il-mepa kon għandu mu iktar minn sena xarin, ta' kon għandu mu iktar minn sena s-sigurak, ġifiri, kon għandu l-erba snin ma' mepa kifu. Kopli, għax bħaxi t-telfek. Wara illi saru tlet poeziji, jiena il-mużikajt il-kantiljena u il-mużikajt ta' bistil medjevali ta' dak iż-żmien. Sewa. Pero barra l-mużikajt ta' bil-mod tradizjonali, bi-strumenti, kif smajtu tisimaw fil-promo, il-Malti antik għandu ħoss partikolari. U jiena rrit li dak il-ħoss tal-lingwa nużahu kol bħala materjal artistiku u użajt l-elettronika biex immanipulajt il-kliem tal-kantilena. Interessanti. Ġifieri ħajkun hemm mużika akustika u mużika elettronika li hija bis-surround. Biex niftehmu b'dak l-Ingliż jgħidulhom samples minn. Eh, eżatt, użajt is-samples u dawwartum u għamilt li ħassit li hemm bżonn. Per eżempju, jien minnhom hemm il-kelma baħar li gradwalment imbidel fil-ħoss tal-baħar. Dak huwa wieħed mill wieħed ta' affarijiet ikunu għaddejjin. Hija xi ħaġa komuni ħafna fil-Malti, ukoll il-ħsejjes ta' Iva, iva, eħe.
semiotika nejndu l-aħna, li l-klim jixbħu l-oġġett li jħunu. U bl-elettronika tista' tagħmilha, l-istrument tradizzjonali ħafna iktar diffiċli. Wara li saret il-mużika mbagħad laqgħuni mal-koreografa Franceska Tranter, illi bdiet tagħmel il-koreografija mal-mużika u nista' ngħid illi l-kollaborazzjoni ħadmet tajjeb ħafna għaliex litteralment tat ġisem xi gejf bodi għall-mużika. U l-koreografija hija moderna, hija kontemporanja. Jien xtaqt ukoll li jkun hemm element viżwali teknoloġiku wkoll però, bħal hemm il-mużika akustika u l-mużika elettronika xtaqt li jkun hemm video. Xtaqt li jkun hemm video. U fil-fatt sar video illi ħajġi proġettat waqt il-kantilena, sar mill-videografu John Grech u kif stajtu taraw fil-promo parti minn dan kien jinvolvi illi Iva, ġbidna zeffjena taħt il-bahar, fil-ġnejna fil-fatt. Nsertajna ġurnata bellezza u tarru daw il-povra zeffjena għamlu ġurnata t-lejn u nizlin fil-bahar u l-kamera t-ira u nizla. Pero il-fotot finali. Għaj kollin waqfek, għalix ovvjament il-ħin u li ju, fimt. Għana mux kwarta għalli. Ftit-tinnas. Jinn, nishtiq naraq bdi, n-nies biex iġeraw għax jiridu jgħamlu? Jibbukjaw minn Teatru Manuel, jew inkella mis-sit elettroniku tal-Teatru Manuel. Grazie, scusami, grazie. Ma sfortunatamente, rid nimxi. Mela,